Kien 13 ta' Diċembru tal-1974 meta taħt xita qalila il-poplu Malti u Għawċi irħila lejn Pjazza San George fil-Belt Valletta sabiex jassisti għall-ewwel diskors tal-ewwel President tar-Repubblika ta' Malta, Sir Anthony Mamo. 50 sena wara, il-Maltin u l-Għawċin għal darba oħra ser ikunu mistednin sabiex f'din l-istess pjazza jassistu għal storja oħra, l-istorja tagħhom, l-istorja ta' Malta Repubblika. L-istorja int u għal-slogan li ġie magħżul għal dan l-anniversarju, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici spjega li permezz ta' dan l-slogan dan il-Jum Nazzjonali qiegħed jingħata dimensjoni personali u umana fejn l-istorja ta' Malta tiġi rikonoxxuta tassew bħala l-istorja ta' kull ċittadin Malti u Għawċi. Aħna rridu li din l-istorja individwali ta' kull persuna li għandna f'pajjiżna tinġabar flimkien f'ċelebrazzjoni. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta, Aron Zara, għalli l-qofol ta' ċelebrazzjonijiet se jintlaħqu fit-13, l-14 u l-15 ta' Diċembru fi Pjazza San George il-Belt Valletta permezz tal-ispettaklu audiovisiv l-istorja aħna bil-faċċata tal-Palazz tal-President ser isservi bħala tila moderna illi se tinsa biex tiġi rakkuntata l-istorja ta' Malta. Hija produzzjoni mill-bidu sal-aħħar, ġifieri għalija anke tbiet narrazzjoni kompletament ġdida li se tiġi mżanżna dakinhar fit-13, mużika ġdida literalment adattata għal dan l-avveniment flimkien ma' spettaklu tal-lob ta' nar mifrux ma' diversi toroq tal-Belt Valletta, festa li se tkun literalment tolqot il-familji Maltin u Għawċin. Iċ-Chairman tal-Festi Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali li Għawċi għalli l-50 sena anniversarju ta' Malta Repubblika għandu jfakkar lil poplu is-sinifikat veru ta' din il-festa. Meta tfakkar dak inti qed tirrispetta l dawk li ġew qablek u bija nkunu nistgħu nibnu din l-idea kollettiva li aħna nazzjon, Repubblika f'nofs il-Mediterran u nistgħu niddeċidu aħna xi jsir f'dan il-pajjiż, xi jsir fil-Mediterran u jekk hemm bżonn meta nkunu nistgħu ninvolvu ruħna fil-politika tad-dinja kollha. Fil-jiem li ġejjin se tiġi varata kampanja edukattiva bis-sem ta' bosta nies Maltin, Għawċin u anke barranin li jagħmlu lil Malta d-dar tagħhom